Wara prassi li issa ilha għal diversi snin fil-pajjiżi tal-Lvant b'mod partikolari f'dawk l-bliet Asjatiċi, id-dinja tal-punent issa ġiet konxja dwar l-importanza li persuna tilbes maskra protettiva. L-imxija tal-coronavirus qajmet fil-popli mhux biss il-biża li jimirdu, iżda anke kuxjenza li jistgħu imardu lil min hu aktar vulnerabbli minnhom. Iċ-ċittadini ta' Laredo f'Texas jistgħu jeħlu sa massimu ta' $1000 multa ġara darba jinqabdu barra djarhom mhux libsin maskra protettiva. Is-sindku tal-lokal sostna li preferi jitfen liċ-ċittadini tiegħu fid-dejn milli f'tebut. Dan fil-waqt li rappreżentanti tal-President Amerikan mill-White House saħħu li minkejja li huwa ta' importanza kbira li l-pubbliku jkollu l-biss protettiv kontra din il-pandemija, l-importanti huwa li t-tobba frontliners ikollhom kemm hemm bżonn maskri. Iżda min u kif għandhom jintlibsu l-maskri. L-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa tisħaq li l-biss protettiv għandu jintlibes biss minn min qed jieħu ħsieb il-vulnerabbli jew sintendi min ittestja pożittiv għal COVID-19. Madankollu l-esperti saħħu li dak li jkun xorta waħda jkun għandu jaħsel idejh ta' spiss u jżomm id-distanza minkejja li jkun libes maskra. Dan fil-waqt li ġie spjegat minn numru ta' tobba li l-virus trasmess mit-titjiriet ta' latis u s-sola minkejja li jkollok ħalqek u mnieħrek mottija xorta waħda jista' jidħol minn għajnejk. Għaldaqstant biex il-wiċċ ikun protett kompletament, persuna għandha tilbes ukoll nuċċali protettiv. L-esperti komplew jispjegaw li l-maskri ideali biex tintlibes hija dik ta' tip N95 jew is-surgical masks li jintużaw fl-isptarijiet. Madankollu l-ewwel tip l-aħjar li jintużaw mill-professjonisti li jħabtu wiċċhom ma' każijiet bħal dawn ta' kuljum. Minkejja l-fatt li tilbes maskra huwa ta' protezzjoni kontra t-tixrid tal-COVID-19, persuna xorta waħda trid iżżomm attenzjoni, mod speċjali meta tilbisha jew tneħħiha. Fl-aħħar ġimgħat li tara persuna libsa maskra mixja fit-triq saret xi ħaġa komuni. Fl-Awstrija fost oħrajn il-pulizija tqasmulhom il-maskri bħala parti mill-uniformi, filwaqt li impjegati f'supermarkets huma obbligati jilbsu waħda. Fl-Istati Uniti l-attur Arnold Schwarzenegger ta' donazzjoni ta' $1 miljun f'maskri filwaqt li l-plejer ta' Real Madrid Casemiro ta' qotja ta' 6,000 maskra fraħal twelidu fil-Brażil. L-esperti qed jgħidu li apparti l-biss ta' maskra huwa ta' importanza kbira li persuna taħsel idejha bis-sapun għal 20 sekonda, tisol jew tagħta stixxu u ġara darba jkollha idejha maħmuġin ma tmiss għall-ebda raġuni wiċċa.